ġiet sospiża b'mod temporanju d-direttiva ta' sit-down strike li nħarġet għal ħaddiema wara li tmexxija tal-HSBC naqset milli tidħol f'diskussjonijiet mal-MUBE dwar it-trasferiment tal-bank lill-kumpanija Credja Bank. Il-ħaddiema kienu ġew ordnati biex jillogjaw barra mis-sistemi tal-bank u ma jwieġbu ebda tip ta' komunikazzjoni. Jidher il-kwistjoni kollha li issejla għaddejja 3 ijiem hija dwar kumpens li huwa dovut lill-impjegati ta' dan il-bank. B'sorsi jindikaw li skont il-ftehim kollettiv l-impjegati tal-HSBC għandhom jieħdu bejn 50 miljun euro u 60 miljun euro f'benefiċċji. Issa din l-azzjoni industrijali ġiet sospiża b'mod temporanju wara li l-Union tal-Bankiera ser tkun qed tidħol f'diskussjonijiet ġodda. Net News jinsab informat ukoll li llum wasal f'pajjiżna uffiċjal tal-Bank HSBC biex jiffaċilita dawn it-taħdidiet.